Il-Ministru għas-Saħħa Joe Etienne Bela jippreżenta l-pjan ta' azzjoni tal-Gvern għall-Isptar Mater Dei. Fi preżentazzjoni l-Ministru Abela spjega li l-pjan jindirizza 3 binarji: il-ħin ta' stennija fl-emerġenza, żieda fiż-żoni kliniċi fl-isptar u flat ta' sodot fl-ITU. Ħankabru l-emerġenza, ħankabru is-sezzjoni tal-kura intensiva l-ITU u mbagħad il-pjan fit-tul li qed nitkellmu dwar 5 snin li jirbħilna 600 sodda ekstra ġewwa Mater Dei. Ovvjament, inutli nitkellmu fuq sodod biss għax huwa importanti immens li niftakru fir-riżors uman li rridu kull ma jmur inkomplu nkabru lilu wkoll. Bilan li jonqsu n-nies fl-emerġenza, il-Ministru qal li fil-ġimgħat li ġejjin se jinħoloq call center bin-numru 1400 biex persuna tiddiskuti s-sintomi jew il-kundizzjoni tagħha ma' speċjalist li jiddiriġiha f'ċentru mediku l-iktar adattat. Se tinħareġ talba biex l-emerġenzi inqas serji jkunu jistgħu jiġu trattati fil-privat. Se ssir enfasi biex residenti minn pajjiżi terzi li jaħdmu f'Malta fl-ewwel sena ikollhom polza ta' assigurazzjoni privata li tinkludi s-saħħa. Il-pjan jaħseb ukoll għal konnessjoni diretta bejn l-emerġenza ta' Mater Dei u tal-isptar ta' Għawdex u dak f'San Luqa. Il-pjan tal-Gvern fit-tul huwa li l-emerġenza tikber bżieda ta' solari l fuq u espansjoni l barra biex minn 30 cubicle jitilgħu għal 70 fuq perjodu ta' 3 snin. Il-proġett b'investiment ta' 17 miljun euro mistenni jaqdi lil pajjiż għal mill-inqas l-20 sena li ġejjin. Għall-ewwel l-istaff mhux kliniku se jiġi rilokat minn Mater Dei għal binja fis-Swatar u eventwalment għal San Luqa. Dan bilan li ż-żoni li bħalissa qed jintużaw minnhom jinbidlu f'żewġ swali ġodda b'50 sodda. Żoni oħra f'solar taħt l-art se jinbidlu f'żoni kliniċi u s-servizzi tat-tindif tal-istrumenti joħorġu wkoll barra Mater Dei fi żmien 2 sentejn. Fuq medda ta' bejn 3 u 5 snin oħra is-servizzi li jingħataw matul il-jum u l-outpatients jimxu lejn il-kampus ta' San Luqa bilan li jiżdied l-ispazju għal aktar sodot u teatri tal-operazzjoni f'Mater Dei. Il-ħsieb huwa li l-iskola medika u dik tal-infermiera tiċċaqlaq lejn San Luqa. Il-Ministru qal li ż-żona tad-Dipartiment tal-Outpatients mistennija tinbidel f'taqsima għal kura tal-om u t-tarbija u għal kura tat-tfal, inkluż dik mentali. Il-pjan jaħseb ukoll għall-infrastruttura tal-IT u software b'investiment ta' 25 miljun euro, parkeġġ u impjant ġdid għad-distribuzzjoni tal-enerġija. B'investiment ta' 7 miljun euro il-pjan jinkludi l-espansjoni fl-ITU li l-Ministru fisser bħala l-qalb ta' Mater Dei fejn is-sodot se jiżdiedu b'40% għal 28. Il-Ministru saħaq li l-proġett se jitmexxa mill-Gvern u l-pjani ġew diskussi mal-ħaddiema f'Mater Dei u mal-Kabinet li jaraf li dan hu pjan importanti u li din hija materja ta' interess nazzjonali.